Bejn il-5 u 8 ta' Ottubru, il-ħemda tal-Belt Sik tal-Imdina se terġa' tinkiser bid-dvenvin ta' karozzi klassiċi li għal edizzjoni oħra se jżuru pajjiżna għal dik li hija magħrufa bħala The Malta Classic Weekend. Wara nuqqas ta' 4 snin, l-edizzjoni ta' din is-sena tinkludi numru ta' avvenimenti li se jattiraw mhux biss lid-dettanti tal-karozzi, iżda mijiet ta' Maltin u turisti li jitpaxxew b'dawn il-karozzi li jinġibu Malta għal dan l-avveniment. Il-qofa din l-edizzjoni se jkunu n-numru ta' karozzi rali li mistennija jpaxxu lajnejn ta' ħafna dilettanti u spettaturi li se jattendu. F'The Malta Classic jipparteċipaw firxa sħiħa ta' vetturi klassiċi. Pamela Said mill-Kumitat Organizzattiv qasmet ma' ftit dettalji mill-avveniment u spjegat li b'kollox se jieħdu sehem bejn 40 u 45 karozza lokali u 20 oħra barranin. Għandna driver li huwa minn Austria li ilu jiġi dal-aħħar ftit snin dejjem xi Ferrari differenti. U dis-sena ħerġa' jiġi għandu Dino Ferrari Dino, obviously it's very very limited, jiġifieri sabiħ ħafna. U mbagħad bħala Taljani għandna Ferraris, għandna Alfa, għandna Fiat, huma kollha very unique cars, jiġifieri aħna looking forward ħafna biex jiġu hawn Malta obviously narawhom. Said qasmet magħna l-programm tal-edizzjoni ta' din is-sena. Ħamis ikun hemm hill climb li mtaħleb. Friday ikolna Concourse d'Elegance li ħatkun Concourse Sun Style dis-sena li ħassir il-Marina di Valletta. Plus hekk imbagħad is-sibt u l-ħadd ikun hemm it-tliela. Is-sibt ikun qed titelaq karozza waħda u l-ħadd itelqu bħala grupp. Preżenti għat-ternija ta' The Malta Classic kien hemm il-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isports, iż-żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima li sostna l-relazzjoni bejn l-isports u t-turiżmu hija evidenti u għalhekk il-Gvernu dejjem lest jappoġġja inizjattivi simili. L-edizzjoni ta' din is-sena qed isseħħ b'kollaborazzjoni ma' diversi entitajiet fosthom Visit Malta, Infrastructure Malta, Leza u Transport Malta.